Il-Global Competitiveness Report huwa rapport tal-World Economic Forum li lan tiegħu u li jgħin fit-titjib tan-negozju globali. Ir-rapport li joħroġ ta' kull sena u meqjus bħala wieħed importanti u influenti ferm. Ir-rapport għal din is-sena iwaqqa lil Malta 2 postijiet fil-kompetittività. F'xenarju fejn qed jibda jinħassi slowdown fl-ekonomija, fejn in-nies qed jibdew iħossu l-qarsa fil-but, fejn is-settur tal-proprjetà qed imajna b'aġenti jgħidulek li l-beħ naqas drastikament tul l-aħħar xhur, dan ir-rapport ikompli jżid mal-inkwiet tal-pajjiż e kif qed jindika problemi kbar fl-istituzzjonijiet, it-trażżin tal-korruzzjoni, is-servizzi tal-pulizija, l-indipendenza tal-ġudikatura, il-libertà tal-istampa, it-trasparenza u l-meritokrazija, is-sistema finanzjarja, ir-riċerka u l-iżvilupp, il-flessibilità fis-suq tax-xogħol u s-saħħa u s-solidità tal-banek. Fatturi li ħafna minnhom inafru bil-kbir il min ikun qed jikkontempla li jinvesti f'pajjiżna. Intant fl-aħħar xhur u ġimgħat seħew żviluppi inkwetanti propju fil-qasam finanzjarju ta' pajjiżna hekk kif il-Bank of Valletta tilef il-Correspondent Bank tiegħu u l-HSBC fl-aħħar sigħat ħabbar l-eluq ta' diversi ferat. Il-Deutsche Bank waqqaf ukoll korrelazzjoni li kellu ma' banek Maltin. Il-Global Competitiveness Report għal Malta għal din is-sena jpoġġi lil Malta fil-50 post. Waqa' ta' 38 post mit-12 il-pożizzjoni li kellna fl-2012. Infatti Malta bdiet inniżla fis-solidità tal-banek sa mill-2016 meta kienet fis-16 post, fi 17 post fl-2017 biex imbagħad kellna żelqa ta' 24 pożizzjoni fil-2018 biex spiċċajna fil-41 pożizzjoni u żel oħra ta' 9 postijiet din is-sena biex issa ninsabu fil-50 post. Intant il-unions fosthom il-GRTU ilhom jesprimu l-inkwiet tagħhom dwar it-tnaqqis fil-kompetittività lil Prim Ministru u jgħidulu li investituri barranin qed isibu diffikultajiet kbar min-naħa tal-banek u li qed iwassalhom biex jaħsbuha darbtejn qabel jinvestu f'pajjiżna.